Issa jmislinna l-inġarbu l-arroganza ta' dan il-gvern. Se joħdilna parti mill-pulmun naturali tagħna mingħajr lanqas biss ikkonsultana. Ir-residenti tal-Imtarfa jinsabu rrabjati u mweġġa għal fatt li l-gvern ippreżenta pjanijiet għal proġett massiv f'din il-lokalità fejn se jinkludi ċentru terapeutiku għal minuri bi problemi ta' imġiba. Proġett li ma saret ebda konsultazzjoni dwaru. Dan il-proġett li ser jiswa 17 miljun euro se jkun qiegħed jinbena fuq art ODZ. Apparti dan il-proġett ippreżentat mill-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali ser jinkorpora fih binja ta' wirt storiku li ġiet mibnija fis-seklu 19. Net News tkellem ma' numru ta' residenti fejn fil-waqt li saħqu li mhumiex kontra proġett bħal dan huma esprimew it-ħassib tagħhom. Maħniex kontra il-proġett per se, nemnu li żgħażagħ ta' dak it-tip għandu jkollhom faċilitajiet fejn daw ikunu purament korrettivi, però ir-residenti huma kontra number one il-location fejn qegħdin hawnhekk bħalissa. U t-tieni anki l-massività tal-proġett. Ġifieri da proġett huwa xi ħaġa min li huwa sproporzjonat tal-aħħar. Dan il-proġett se jkun qiegħed jinbena fuq art ta' madwar 15-il tomna, ekwivalenti għal madwar 12-il ground tal-futbol li mistenni jospita 24 minorenni taħt 18-il sena li nataw sentenza tal-qorti jew juru diffikultà kbira fl-imġiba tagħhom. Jieħdu 15-il tomna art hawnhekk tal-biki għax naqa' purmun li fadal tal-residenti hawnhekk ħajoħodulhom kollu. Li dan il-post fejn ħajinbena hija l-aħħar żvok tista' tgħid, pereżempju jien personalment ninżel bil-klieb hawnhekk kull filgħaxija wara ġurnata xogħol. Hija l-unika żvot ta' residenti fejn nistgħu niġu nqattaw naqra ħin fil-natura u natura meta ngħidu natura aħna ma rridux ġonna magħmulin minn bankijiet, konkos u affarijiet oħra. Aħna n-natura, jien meta ngħid il-kelma natura hija n-natura kif għandha tkun. Ir-residenti li tkellmu ma' Net News tqarrew li f'dawn l-aħħar 13 sena kienu bosta dawk li talbu għajnuniet mingħand il-gvern għal ġid tal-komunità fosthom f'dak li għandu x'jaqsam ma' arti u kultura. Iżda dawn dejjem waqgħu fuq widnejn torox. U aħna tinsibu diffiċli naħdmu għas-sempliċi raġuni li l-awtoritajiet qatt ma kkunsidrawna biex tuna post sikur minn fejn nistgħu naħdmu. Għalkemm aħna morna b'alternattivi differenti dejjem rrifjutaw li jisimgħuna. Ir-residenti li tkellmu magħna appellaw lil kunsill lokali tal-Imtarfa sabiex isemma leħnu u tittieħed azzjoni immedjata. Mhux bli jgħid kontra biss, irid jissisti u jiġġieled. U joħroġ u għalina wkoll aħna fuq kollox il-Kunsill aħna tal-lajnieh. Intant flaqa li saret il-ħamis li għadda li suppost kellha tkun ta' konsultazzjoni, ir-residenti spjegawna kif il-Ministru Michael Falzon falla milli jwieġeb għad-domandi li sarulu minn dawk preżenti. Wala bil-fors nkunu urtati meta għandna art sabiħa bħal di li wieħed jista' jgawdi u tingħata b'dal mod iżir proġett mingħajr ebda konsultazzjoni. Aħna waqt il-laqgħa saqsejna diversi mistoqsijiet. Konna mitlubin nibatu l-mistoqsijiet bil-qoddim biex jiġu rajt li sew preparati bir-risposti, però bqajna bla ebda risposta waħda. Dan ukoll bħalma jixħed filmat meħud mir-residenti stess wara li ntemmet il-laqa. Dal-proġett mhux postu l-Imtarfa. U s-sentku fejn supposta jfessalina residenti. Thank you. Ma waffitxaw, ħankomplu fuq għadri. Ma waffitxaw. ħankomplu fuq għadri, għal-graffi taħna bżaw. Ma rridux ħabsijiet U minflok ir-residenti ġew imwieġba wieħed minnhom spiċċa msejjaħ l-asta tal-Pulizija wara li sar rapport fil-konfront tiegħu, akkużat li aggredixxa lill-Ministru Falzon u lill-vettura tiegħu minkejja sussegwentament il-Pulizija ma mexxewx kontrih. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista fil-waqt li mhux kontra proġett ta' dan it-tip ma jistax jaċċetta li ma saret l-ebda konsultazzjoni. Il-Partit Nazzjonalista jemmen il-konsultazzjoni hija kruċjali f'pajjiż suppost demokratiku.